Dik li kellha tkun tellieqa bejn il-ħbieb spiċċat fi gwerra għal mewt b'attakk infajra bla doċċ li jħallu lil Partit Nazzjonalista iktar diviżiv mill-laqat kien. Ħareġ iktar fil-beraħ il-ġlied bejn il-fazzjonijiet ta' Chris Said u Adrian Delija. F'eloġju għal Fenek Adami tentattiv sabiex jiġbed is-simpatija, Chris Said aċċenna li hu qed jirrappreżenta t-triq tas-sewwa u attakka l-integrità ta' Adrian Delija. Iva, l-partit qiegħed f'sitwazzjoni fejn għandu sfidi kbar qudiemu ġej minn żewġ telfiet elettorali fl-elezzjoni ġenerali u allura qiegħed f'salib it-toroq. Għandu għażla. L-għażla li qed nagħti jien hija għażla ċara, anzi ċarissima. It-triq tas-sewwa, the right way. Delija ikkritika d-deċiżjoni ta' Simon Busuttil li jingħaqad ma' Marlin Farrugia u l-Partit Demokratiku. Tenna li din l-alleanza qatt ma kellha ssir. L-partit tagħna għamel alleanza ma' partit ieħor u rġajna tlifna żewġ siġijiet fil-Parlament. Dawk l-alleanzi li l-partit ma jridx jagħmel. Chris Said malajr ġibed it-tapit minn taħt saqajn Adrian Delija u akkużah li fl-aħħar elezzjoni u kien biss spettatur. Dottor Delija, kont inti stess li użajt il-kelma li m'hemm xejn ħażin li jkun hemm unifikazzjoni bejn il-Partit Laburista u l-Partit Nazzjonalista fejn irridu naħseb l-informazzjoni li għandek hija żbaljata. Kompletament. Waqt konferenza tal-aħbarijiet li tkellem hemm xejn li jkun hemm unifikazzjoni mal-Partit Laburista. Dan assolutament mhux minnu, Chris, naħseb qed taqra xi sezzjoni tal-medja illi bħal dejjem tiddetta l-aġenda tal-Partit Nazzjonalista. Intensifikaw l-attakki kif botta u risposta, Adrian Delija akkuża lil Said li huwa politiku antik u li huwa l-għażla ġdida. Jien nikkampanja issa 5 xhur, Adrian kellu l-lussu li joqgħod jarana niġġieldu għall-elezzjoni ġenerali imma issa qiegħed jikkampanja l-kap tal-partit. Kont qed naħdem biex dan il-partit biex jirbaħ l-elezzjoni. Grazzi. Ma interrompejtekx. Stennejt, ħalli mbagħad inkompli, forsi il-politiċi imdorrin jinterrompu xulxin, jien għad niġdid allura noqgħod nistenna sakemm imislili. Sfaxxaw il-ftehim u l-ħbiberiji hekk kif issa l-kandidati qed jgħidu li mhux jifhmu lil xulxin, jew aħjar li ma jridux jifhmu. Dottor Delija ma femnix, jew ma jridx jifhimni. Għal diversi trabi Said jitlob lil Delija jsemmi l-ismijiet ta' min huma dawk li ffurmaw parti mill-establishment, jippunta lejn tabella bir-ritratti ta' Daphne Caruana Galizia, Fenek Adami u ħafna nies oħrajn u jtenni li l-establishment fil-Partit Nazzjonalista ma jeżistix, anzi jgħid li Delija ħoloq monstru li ma jeżistix. B'Delija ma jsemmi l-ebda isem għax fih dan l-establishment nazzjonalista għandu nies li rabbew l-eruq. Donnu ridna nivvintaw għadu u vvintajna l-establishment tal-Partit Nazzjonalista. Dottor Delija, meta semmejt l-establishment, tkellemt kemm il-darba fuq l-establishment tal-partit, però qatt Trid ngħidlek minnu l-establishment, Chris. Ħanajdlek minnu. Ngħidlek minnu issa. Trid ngħidlek issa. Trid ngħidlek tal-partit. Min ċempel minn hawn ġew. Lin-nies biex ma jivvotawx lili. Min ċempel minn hawn ġew. Biex jagħmel għamilt rapport il-Kummissjoni. Dottor Delija attakka l-establishment tal-partit, għandu l-okkażjoni illum li jgħid minnu dan l-establishment tal-partit u ma tax isem wieħed. L-aħħar kelma tibqand Chris Said kif itenni li hu diġà għandu siġġu fil-Parlament u m'għandu bżonn l-ebda membru parlamentari ċedilu s-siġġu. Dan fid-dawl li Gianpier De Bono kien les li jagħmel dan għal Delija u li issa li reġa' lura minn kliemu b'Delija jgħid li hemm ħaddieħor lest li jagħmel dan. Jiena naħseb li l-karattri tiegħi u Chris huma pjuttost differenti, il-karattru tiegħi huwa Prova tgħid li inti kont man-nies u jien kont qed nitkellem fuq l-esperjenza. Jien se nkun ukoll qed immur nieħu il-ġurament ta' kap tal-Oppożizzjoni għax m'hemm xejn xi xekkilni milli mmur nieħu l-ġurament ta' kap tal-Oppożizzjoni għax jien membru parlamentari. Intant fi stqarrija l-Partit Laburista qal id-dibattitu bejn Said u Delija kien prova ċara ta' kemm it-tesserati tal-Partit Nazzjonalista li nataw id-dritt tal-vot m'għandhomx għażla.